Il-Partit Nazzjonalista jilqab sodisfazzjon l-investigazzjoni mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Verifika dwar il-konċessjoni ta' 3 starijiet lil Vitals Global Healthcare. Il-Gvern ta' Joseph Muscat għadda l-Isptar San Luqa, Kerin Grek u l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex lil-VGH mingħajr l-ebda mandat elettorali u biftehim li nżamm mistur mill-pubbliku. Permezz tal-membri tagħha fuq il-Kumitat Parlamentari tal-Kontijiet Pubbliċi, l-Oppożizzjoni resqet talba formali lill-Awditur Ġenerali sabiex jinvestiga dan it-trasferiment u jġib ċarezza dwar kif saru l-affarijiet. Il-termini ta' referenza infassla mill-Uffiċċju tal-Verifika juru kemm għandu raġun il-Partit Nazzjonalista li esprimi tħassib serju dwar il-mod kif sar id-deal bejn il-Gvern u l-Vitals, dwar jekk dan jirrappreżentax valur għal flus in-nies u dwar it-trasferiment tal-konċessjoni lil kumpanija terza 20 xahar minn mindu ġie ffirmat il-kuntratt oriġinali. Il-Partit Nazzjonalista jisħaq li tmexxija tal-isptarijiet għandha tirrifletti l-interessi tal-pazjenti u tal-qasam tas-saħħa u mhux l-interessi ta' negozjanti moħbija, temmet tgħid l-istqarrija.